F'madwar 4 sigħat il-Pulizija ħarġet 80 taħrik għal sewqan b'veloċità eċċessiva. L-ewwel kontrolli saru fi triq Lewis Wettinger fil-Meliħa, hawnhekk inħarġu 33 taħrika. Minkejja li l-veloċità massima f'din it-triq hija ta' 60 km fis-siegħa, l-ogħla veloċità rreġistrata kienet ta' 132 km fis-siegħa minn vettura tat-tip Subaru. Kontrolli oħra saru fi triq il-Kosta fis-Salini. Il-veloċità massima f'din it-triq hija ta' 70 km fis-siegħa. L-ogħla veloċità rreġistrata kienet ta' 143 km fis-siegħa ta' vettura tal-għamla Toyota Glanza. Inħarġu wkoll 10 taħrikiet oħra minħabba ksur tar-regolamenti li jinkludu sewqan mingħajr ċintorin tas-sigurtà, vetturi bi ħġieġ tinted, vetturi mingħajr numru tar-reġistrazzjoni, vetturi bin-numru tar-reġistrazzjoni mhux imwaħħla tajjeb u ħruġ ta' duħħan eċċessiv. B'kollox sa issa saru 5 operazzjonijiet ta' kontrolli ta' traffiku fl-aħħar xahar fejn ġew imħarka total ta' 341 sewwieq.